Mill-ewwel ta' Jannar eluf ta' anzjani se jkunu qed jibbenefikaw minn żieda fil-pensjoni b'medja ta' kważi 9 euro fil-ġimgħa għal dawk ta' 75 sena l fuq u ta' 8 euro għal dawk taħt il-75 sena. Dan tħabbar fil-budget ta' Ottubru li għadda bl-effetti ta' dawn il-bidliet jibdew jinħassu fi ftit ġranet. F'intervista ma' News id-direttur għas-Sigurtà Soċjali Ray Ketkuti jgħid li kieku ma kienx intervent f'waqtu tal-Gvern dawn il-bidliet kienu jseħħu fis-sena 2027. Ifisser din id-deċiżjoni bħala waħda li tnaqqas id-diskriminazzjoni. Il-Gvern tal-ġurnata ħass illi din kienet qed tagħmel diskriminazzjoni ma' min twilet qabel l-1962 u għalhekk estenda il-pensjoni minima nazzjonali beda mis-sena d-dieħla illi ħajolli l-pensjoni minima nazzjonali għal 140 euro. Ketkuti jgħid li hu konxu li teżisti l-vulnerabilità u faqar relattiv fost l-anzjani għalhekk żieda fil-pensjoni hija ta' soljef. 140 euro ma tiġix il-pensjoni minima nazzjonali garantita, però huwa l-ewwel pass biex jintrafaw ħafna mill-pensjonanti il fuq mill-livell tal-għejxin li qegħdin. Żieda li kienet deskritta wkoll bħala waħda sostanzjali. Ħataffettwa ħafna xinali, mhix żieda marġinali. Żieda marġinali kieku tajtu l-logħli tal-ħajja biss. Sewa l-fatt li barra l-logħli tal-ħajja ħajjieħu dak l-ammontu ħajjitlalu sa 140 euro, meta kieku kien jitlalu 130, huwa żieda sostanzjali. Intant dawk li jkunu pensjonanti u jispiċċaw romol il-pensjoni tibda titħallas mill-għada tal-mewt ta' żewġhom jew marthom. Miżura li f'sena tolqot madwar 2800 ruħ. Barra minn hekk romol li ħadmu bidri tal-pensjoni tal-irtirar mis-sena d-dieħla se jkunu jistgħu jieħdu l-pensjoni sħiħa tal-konjugi tagħhom u mhux aktar il-5-6 kif jiġri sal-lum.